B'reazzjoni għall-iskema tal-Covid Wage Supplement ġdida li ħabbar il-Gvern it-tlieta filgħodu kienu bosta l-imsieħba soċjali li faħruha. Waqt l-istess konferenza One News ħal kummenti tal-isħab soċjali li tul id-dialogu għenu jfasslu din l-iskema. Fost oħrajn spikkaw il-kummenti pożittivi tal-imsieħba soċjali dwar il-fatt li issa kumpaniji u negozji se jingħataw il-Covid Wage Supplement tal-ħaddiema li ngaġġaw minn wara Mejju li għadda b'mod retroattiv minn Ottubru. Suġġerimenti tagħna tlaqgħu pożittiv immens, ġifieri s-settur tagħna tal-stabiliment ta' catering naħseb probabbilment huwa l-iktar settur li hemm turnover of staff u l-fatt li issa il-replacements sa mill-aħħar ta' Mejju jistgħu jiġu implementati ħadd tkun ta' sosten kbira s-settur tagħna. Pereżempju, ikollok ristorant u l-kok spiċċa s-sena l-oħra u dan allura l-kumpanija tilfet il-wage supplement ta' dak l-impjegat. Issa qed naraw il-replacement tiegħu li huwa essenzjali biex il-business verament jista' jkompli. Issa huwa kopert minn Ottubru l-aw. Hekk kif ġiet reviewed kif rajna dalodu l-iskema tal-wage supplements, dan is-sitwazzjoni tibqa' tiġi magħrufa mill-gvern. Placement kellna ħafna mill-membri tagħna li bdew jgħidulna li bdew isibu diffikultà, issa ġiet irranġata din u nisperaw li din tkun solvit dik il-problema. Din hija naħseb importanti biex nżommu n-nies il-negozji għaddejjin fix-xhur illi ġejjin. Intant faħru wkoll kif l-iskema ġdida ħad tkun iffukata b'kategoriji differenti fuq it-telf tan-negozji meta kkumparat mal-2019. Ġew modifikati b'tali mod illi ħad tkun ibbażata fuq it-telf tal-beħ fuq in-nace codes kif kienet qabel u bl-appendices, jiena naħseb illi huwa tibdil pożittiv. Qed naraw gradwatorja li hija ġusta li tagħti iktar il-min verament ħaqqu u tagħti inqas il-min forsi ma marx daqshekk ħażin daqskemm wieħed ħaseb. Huma appellaw ukoll sabiex in-negozji jersqu lejn il-Malt Enterprise sabiex jesploraw skemi. Huma appellaw ukoll sabiex in-negozji jersqu lejn il-Malt Enterprise sabiex jesploraw skemi oħra eżistenti li diġà hemm mal-aktar tkabbir fin-negozju anke għal wara Marzu li ġej.